Bosta drabi, il-protesti jitolbu soluzzjonijiet kreattivi għal problemi ekonomiċi, politiċi, soċjali u l-bqija. Il-kreattività fil-protesti ma tiqafx ma' soluzzjonijiet, imma nsibuha wkoll fuq il-kartelluni u maħżuża fuq il-lożor f'għamla ta' taqbiliet. F'sitwazzjonijiet intensi bħalma huma l-protesti, ħafna drabi l-organizzaturi flimkien ma' nies li jappoġġjawhom joħolqu taqbiliet biex b'sens umoristiku jekxfu s-serjetà taċ-ċirkostanza li qed jipprotestaw dwarha. Fuq kartelluni, l-ożor u l-bqija jiktbu xi kliem imma ħafna drabi wkoll taqbiliet li joħolqu pressjoni biex is-sitwazzjoni tinbidel. Il-frażijiet jew anke meta jagħmlu użu mit-taqbiliet ikunu miktubin b'kuluri jgħidu biex jiġbdu l-attenzjoni. U xi drabi anke b'kuluri marbutin mas-sitwazzjoni li jkunu qed jipprotestaw dwarha. It-taqbiliet għalkemm narawhom miktubin jintqalu wkoll b'vuċi għolja mill-komunità flimkien ma' aspetti performattivi oħra bħal ċabċib, tisfir u anke storbju ieħor b'aċċessorji oħra li jġibu magħhom in-nies. Ngħidu aħna laqda governattiva Moviment Graffiti tinqeda regolarment b'lingwaġġ jew taqbil ironiku li qabel xejn iġib tbissima imqarqarsa f'udjenza li tkun qed issegwi f'kuntest storikament u diskursivament immedjat li jesiġi reazzjoni pronta, urġenti, attwali u topika dwar ngħidu aħna n-nuqqasijiet jew il-ġerħiet nazzjonali ikkawżati minn intervent qawwi wisq fl-ambjent. Bħala eżempju l-versifikazzjoni maħluqa mill-istess saqda mhux governattiva, hemm versifikazzjoni propju fix-xahar tal-mejtin li teżemplifika din il-motivazzjoni urġenti u attwali. Il-versifikazzjoni tieħu forma ta' kanzunetta ta' bilħaq mit-titlu tagħha stess, Diska tal-Waħx, u bekk tqanqal sens ta' għada rikorrenti jew anke permezz tal-eku tal-idjoma dejjem l-istess diska. Sitwazzjoni bla fejda, għax wieħed ma jistax jinqala minnha, tal-istess ċirku ta' nies li skonthom, skont din laqda mhux governattiva, inawru lil Malta fl-istess setturi ta' abbuż. Wasal Novembru ix-xahar tal-mejtin bistejjer tal-waħx li werbru l-ħajjin u ċuħ li nafuhom bil-lejl jew b'nar ikun x'ħin ikun jaqlaw frejjeġ mill-aħar. F'din lejla mudlama qabel jaqta' d-dawl nisimgħu xi ftit stejjer minn hawn war minn hawn. Hemm min se jaħseb li din kollha ħrafa iżda ara madwarek l-istorja ġa tafa. F'din il-versifikazzjoni tal-Moviment Graffiti f'xi partijiet il-komunità wkoll imistennija li mhux biss tissieħeb mat-temperament ironiku indirizzat lil figuri prominenti, iżda wkoll li f'vers minnhom tkompli u ttemm id-distiku sarkastiku istess. F'din il-parti mill-versifikazzjoni hemm l-inġinier Fredrik tat-Toroq Bennej bejn Żies u Kuntratti tgħid kemm hu, imbagħad hemm il-linji vojta u fil-parentesi hemm kompluha li n-nom tal-aġent Bennej qiegħed jirrima u jikkuntrasta ma' nom tal-aġent korrispondenti fejn hemm il-linji vojta li f'dal każ huwa il-wettieq li mhuwiex mistqar imma instigat fl-istħajjil tal-udjenza meta l-iskema tar-rima u s-sitwazzjoni jikkonverġu f'kelma waħda xierqa biex timla l-linji l-vojta. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.